Kważi fl-ewwel 4 xhur tas-sena l-uffiċjali tal-Aġenzija Governattiva għall-Infurzar Lokali il-LESA ħarġu medja ta' madwar 700 ċitazzjoni kuljum fil-konfront ta' sewwieqa li kissru r-regolamenti tat-traffiku. Fost l-aktar kontravenzjonijiet komuni l-użu tal-mobile phone waqt is-sewqan, b'mod partikolari fl-aktar ħinijiet impenjattivi tal-ġurnata, jiġifieri bejn is-7 u d-9 ta' filgħodu u bejn it-3 u s-6 ta' wara nofsinhar. Ċifri li kiseb TVM News juru li iktar minn 2400 ċitazzjoni inħarġu fil-konfront ta' sewwieqa li nqabdu jużaw il-mobile waqt li kienu qegħdin isuqu. Uħud minnhom inqabdu jagħmlu dan meta saħansittra kellhom l-tfal magħhom fil-karozza. Il-kap eżekuttiv tal-LESA Svetlik Flores qal li din hija waħda mill-iktar kontravenzjoni komuni li joħorġu uffiċjali tal-LESA. Nafu hemm l-esperjenza u anke x-xjenza turina li l-użu tal-mobile huwa wieħed mill-iktar kontravenzjoni jew l-iktar oġġett li itellef u għandek distractions fis-sewqan. In-nuqqas tal-ilbies taċ-ċintorin jew kif nu magħruf aħjar is-seatbelt hija kontravenzjoni oħra komuni ħafna li għadek tara fit-toroq Maltin u Għawċin. Anki, pereżempju, bħal meta bniedem jibqa' ħiereġ minn fuq id-dawl aħmar, ma jagħtix każ il-lights huwa ċirkustanza fejn tista' toħloq inċident faċilment. Għandek imbagħad il-persuni li ma jużawx iċ-ċintorin tas-sigurtà. Kif ikollok accident u jkollok is-seatbelt kif jafa kulħadd, is-seatbelt kapaċi jsalvalek il-ħajjiet. Il-kap eżekuttiv tal-LESA żvela wkoll li fl-ewwel 4 xhur tas-sena l-infurzar effiċjenti li qed tagħmel l-Aġenzija waslet biex jinstabu aktar minn 5000 vettura fit-triq bla liċenzja ta' triq. Dwar il-parkeġġ huwa qal li s'issa inħarġu 540 ċitazzjoni fil-konfront ta' nies li jipparkjaw f'parkeġġ dedikat għal persuni b'diżabilità. Inħarġu wkoll 335 ċitazzjoni għal parkeġġ fuq waqfa tal-karozzi tal-linja u 85 ċitazzjoni għal parkeġġ fuq zebra crossing. Tenna li s-sistema tal-punti hija b'saħħitha biżżejjed biex tgħallem anki għal persuni li akkumulaw ammont sostanzjali ta' multi. Huma deterrent, ġifieri minnhom milli bniedem milli ċitazzjoni forsi qed juża l-mobile u għandek qed iġġor magħha il-pina ta' 200 euro plus il-6 punti fuq il-liċenzja, ovvjament għandek deterrent u jħallu riżultat. Is-Sur Flores qal li l-multi qed iservu bħala deterrent tant li meta għolew il-multi tal-speed cameras li b'kollox f'Malta hemm 20 ġie nnutat tnaqqis fiċ-ċitazzjonijiet li nħarġu. Fil-fatt jekk wieħed jinnota minn meta twaħħlu il-kameras, nieħdu eżempju il-Coast Road fejn qabel kien ikollna numru ta' aċċidenti u numru ta' fatalitajiet u kien ikun in-numru spiss mill-speed cameras der illi ħallu l-effett tagħhom għax dawk in-numri naqsu konsiderevolment. Temm jgħid li l-multi mhumiex sistema ta' penalizzazzjoni imma sistema biex teduka u tħares is-sigurtà tas-sewwieqa nfushom u ta' kull min ikun miexi fit-triq.